Il-ġurnalizmu minn dejjem interessani. Fil-fatt l-ewwel kitbiet li għamilt kienu fil-ġurnali. Artikoli li għandhom xaqsmu pereżempju ma' politika internazzjonali u kont għamilthom niftakar fit-Times, dak iż-żmien fit-Times jew Sunday Times tagħmilhom. Però kien hemm gazzetta wkoll ta' filgħaxija dura The Bulletin illi tħalt fiha u l-editur kien batalija għalli isma' għalli tidher li tiddeletta ħafna bil-kitba għalli rajt fuq sources differenti. Taċċetta għalli tkun għalli tħobb l-sports għattu tżgur li nħobb l-sports jiena. Għalli tkun sports reporter, dak iż-żmien ma kellhom sports reporter huma u bija bdew ġifieri, u bata qatlu grupp ieħor ta' ħbieb illi kienu jikkaverjaw mill-futbol Taljan, mill-futbol Ingliż, però jien kont inkarigat mill-lobit tal-istadium. U meta sar jaf illi jiena dilettant ukoll, mhux dilettant, ġifieri niffollowja t-teatru, il-films u dana, għalli se nistendijielek. Sports and the arts. U għada għandi sal-lum kważi trieta, imma għada għandi sal-lum, ġifiri hemmhekk li bdejt. Jiena bdejt niktab għatfall tard kontili tiġa li ħriġt ħafna kodba tal-pożija li l-ewwel My First Love tista' tgħidilha, hemm u anki fil-dana, imma bħala surmast illi għamilt 41 sena fid-dipartiment. Kważi kollha bħala head of school fl-ewwel 6 snin, bil-forsi li tinteressani t-tfal. Għal-bidu ma kienx hemm kodba għat-tfal u grazzi għal nies li jien stess ħajjart kienu jitbu f'Satar, inħabba li jien kont qiegħed f'Satar, naħdem fi grupp u iżjed tard kont waħdi għal żmien twil u mbagħad meta ħadditu l-MUT u għal ħbieb oħrajn bħal pereżempju Trevor Zara, Carmel Kawki, Charles Asa, daw bdew jikdbu għat-tfal. U bdiet tinfetaħ dina. Issa fl-aħħar 20 sena, 15 qas, għax fit-2002 l-ewwel wieħed li għamilt għat-tfal. Bdejt nikteb jien ukoll kodba għat-tfal. Hekk jew hekk issa għandi t-tfal neputijiet għadhom żgħar, niktibhomlhom insomma kif Robert Louis Stevenson kiteb Treasure Island għan-neputi tiegħu wkoll. Il-moviment Awmin Letterarju meta beda jien ma kontx hawn Malta, kont qiegħed nistudja l-Ingilterra fuq kors tal-kodba, The Writing and Production of Textbooks, kien batni l-gvern apposta biex meta niġi lura nkun it-tieni wieħed li għamil dal-kors u jiftaħ il-textbook unit, il-maġara li sakemm jien kont l-Ingilterra min kien mar qabli ġie inkapaċitat għax ta' attakk u dana u meta ġejt lura qalu li b'wieħed ma nistgħux niftħuh. Għalhekk konna batnik biex kun tnejn. Nistennew sa t-tieni wieħed. Imma niftakar mbagħad kienet daħlet il-politika fin-nofs minn tof kellu wieħed minn dawn l-estri tiegħu li ġielet mal-gvern Ingliż from time to time u neħħa il-bursaries kollha. So daw il-bursaries kienu kollox imħallsin mill-Ingilterra, il-gvern Malta ma kien fuq xejn. Imma insomma hekk derlu. Allura meta kont hemmhekk niftakar kien tela wieħed ħabib tiegħi l-Ingilterra, ċempilli, għalli qiegħed hawn Londra jien, għalli qiegħed għal 5 ijiem, nintaqgħu nitkellmu ftit. U semmili l-moviment Awmin Letterarju, għatlu x'inhi din għalli grupp ġuventur, għalli żgħażagħ jidrilhom kważi kollha rġiel kienu dak iż-żmien. Jidrilhom illi il-letteratura Maltija għandha taħu daqsxejn linja iżjed moderna u dana xinna wisq fil-perjodu romantiku għatlu interessanti. U għalli li darba fil-ġimgħa Anton Kassar li kien l-editur tal-Orizzont kien itihom żewġ paġni miftuħin tal-Orizzont kull nhar ta' ħamis biex jgħidu li jridu jaqsmu ġifieri l-opinjonijiet tal-dana. U hemmhekk sirt naf ħafna minnhom. Difatti kont ċempilt lill-mara tiegħek tella li tibattix gazzetti hawnhekk imma dik il-paġna tal-Orizzont ta' nhar ta' ħamis id-double page u batili ħalli nkun naf min huma daw l-awturi. U niftakar mal-inżilt wieħed mill-iktar li kienu ġobni kien Mario Azzopardi u mal-inżilt hawnhekk għal ma saqsejt għalih. Għajna ħbib kbar, iġġielna ħafna kienu hu għax it-tnejn daqsxejn headstrong imma ġifieri ħadimna ħafna. Il-moviment Awmin Letterarju kien oriġinali, kien jorganizza ħafna affarijiet, konna ma nistennewx li jiġu jisimgħuna imma mmorru aħna fil-pjazzett fuq is-swar, s-sur tal-Isla pereżempju, fil-pjazzett fuq it-suntieri tal-knejjes konna morru aħna u konna nixbdu kwantità kbira ta' nies. Ġifieri li bdew iħossu l-bidla. Ġifieri ħdimna tajjeb, bas sfortunatament tnejn biex ma noqgħodx insemmi ismijiet, tnejn
mill-iktar importanti ġildu bejnietom bħalma jiġri dejjem minn iżomma naħa minn iżomma oħra u beda jisfaxxa. Imma xogħlu kien għamlu l-movement qawm letterarju. Għajjem kuxjenza ġdida fuq il-letteratura Maltija, in-nies bdew jixtru l-kodba, fetħu l-ewwel żewġ book clubs, il-Klabb Kodba Maltin u l-Merlin Library, ġifieri beda miexi x-xogħol. Grazzi għal moviment qawm letterarju. Illum il-ġurnata naturalment kollha anzjani tal-moviment, però ħafna minnhom għadhom jiktbu, inkluż jiena, u neħu ngħid illi da żmien għaw nukleu ta' kittieba vera tajbin, vera tajbin. Ġifieri nistgħu ngħidu illi ħallejna f'idej tajba. Ix-xogħol ta' riċerka awtur ma jistax jgħaddi minn riċerka xejn anki biex nagħmel ċertu sejjer, meta rrid nispjega ċertu affarijiet immur mal-ewwel niftaħ il-kodba għandi librerija enormi d-dar, il-kodba nsib fuq l-istorja u dan anki biex ċertu kliem rrid il-qies tagħhom għaliex fuq kollox il-letteratura trid tinħass sabiħa wkoll. Imma bħala xogħol ta' riċerka hemm ħafna jaqduni minħabba dawk il-proġett li għamilt fuq Doreen Mikallef. Doreen Mikallef kienet waħda mill-ftit poeti, anzi awturi għax kitbet ukoll ir-radiodrammi, nisa fi żmienna, illum mimlijin awturi femminili, ma dak iż-żmien kienet waħda mill-da. U jien inqisha li kienet l-aħjar waħda, qawwija ħafna. Imma ir-raġunijiet kienu li jibatit ħafna f'ħajjitha, kienet kellha diżabilità kbira miskina u batiet f'ħajjitha. U meta mietet u l-Akkademja tal-Malti ingħatat id-dar tagħha fejn kienet naturalment irranġawha minn fuq s'isfel, ingħatat dana xorta ħallejniha. Is-sit tal-Akkademja imma ħallejniha dar Doreen Mikallef. U jiena kont niftakar għattilhom isma' jien inħoss li sempliċement li nsemmuha dar Doreen Mikallef mhix qed turi x-xogħlijiet tagħha. Għallu li x'għandek f'rasek għattilhom jien nixtieq illi inselmilha billi namlu żewġ volumi fuqha. Kienet sena qabel Emanuel Mifsud kien għamel konferenza fuq għattilhom nagħmlu ktieb wieħed bl-istudji li kien fil-konferenza u liħor bix-xogħlijiet tagħha. U bnies oħrajn ġodda illi jiktbu fuqha. Jien ktibt il-ħajja tagħha u ħareġ ġifieri naħseb ħareġ ta' suċċess, għax fil-fatt Akkademja qed jgħidu li m'għandhomx kopja oħra, ma minnix ħafna, imma jien ħassejt li dakka kienet it-tislima tiegħi il-awtriċi kbira illi ikolli nammetti isneqet inqer ħafna drabi kont niskarta. Kont niskarta sempliċi raġuni li tant miskina kienet lonely illi jekk inti tintaqa' magħha l-belt tkellmek u tuħu ħafna ħin, ibqa' ċert li fil-għaxija terġa' toħodlok sija u nofs fuq it-telefon. U jien it-telefon ħaġa li vera ddejjaqni. Imma kull meta batit li xogħlijiet għal il-Pols li kien l-organu tal-movement qawm letterarju u jien kont twil editur tiegħu dejjem daħalthomla. Ġifri daka ninħossni sodisfatt illi sellimtilha lil Doreen. Però bħala riċerka l-iktar ktieb kulħadd jgħid li dak ix-xogħol il-ktieb żgur li tani x-xogħol domna sentej dak naħdmuh u nixbru l-materjal u għatanna ħafna xogħol jitim xerdin tagħha, imma ieħor li tani ħafna sodisfazzjon kien l-istorja tal-ktieb Malti. L-istorja tal-ktieb Malti tista' tgħid illi kien teżi. Bħalma kienu teżi ħafna mill-volumi li ħarġu fis-sensiela PIN, alright? U tiegħi kien teżi bdejt kważi minn xejn hemmhekk l-iktar li bdejt il-dana u ġrali illi meta bdejt nikkarga sew fuqha u kodba miftuħin f'kull kamra mhux fl-istadi biss tiegħi f'kull kamra u mmur il-librerija tal-Università niċċekkja affarijiet u l-librerija tal-Belt f'daqqa waħda u ġie ħażin ta' billejl alla rridu nagħmlu operazzjoni dana dual heart surgery. U tista' timmaġina da xogħol kollu se jintelef. Ejja, però grazzi għal professur li għamilili, kienet suċċess kbir, u fi 15 ġurnata waqt li jien qiegħed bil-mod id-dar, komplejt bix-xogħol tiegħi. Grazzi għal kodba li l-mara tiegħi ma tiflaħx iżjed għalihom li għandi d-dar. Stajt nagħmel dan. U mbagħad naturalment meta sirt erġgħet komplejt nagħmel riċerka l-Università u da. Imma dak huwa ktieb li tani ħafna xogħol. Tani ħafna xogħol mhux biss li nikdbu u rrid inkun preċiż fih mimlija notamenti u dan, imma anke li nara minn fejn se nġib ir-ritratti.
biex ikun kollu illustrat. U bih derli illi insellem lill-lingwa Maltija u lil dawk kollha li ħadmu għaliha. Inkluż hawnhekk qegħdin fil-ġnien fejn hu mitfun Michel Anton Vassalli, inkluż Michel Anton Vassalli illi ħolom il-ħolma Maltija. Jiena bniedem il-liċew kont iffissat fuq il-history u fuq l-Ingliż. U kbirt kważi nistudja il-poeti Ingliżi u għad għandhom effett kbir fuqi. Allura ma setax jonqos illi kont nikteb anki bħala student, kont nikteb il-poeżiji, versi, daw qatt ma ħarġu għax baqgħu versi ġifieri, imma ix-xewqa kienet hemm u l-ħajra totali li niktebhom ġieli battom l-Ingilterra kienu jiġu lura. Ma ġara xejn, the growing up of an author u dana. U kont nikteb dejjem l-Ingliż. U għamil żmien mbagħad illi bdejt nibgħat l-Ingilterra, daw li jgħidulhom Little Magazines u jaċċettaw li xogħlijiet tiegħi u dana u tħalf xi antoloġiji żgħar ġifieri, u mbagħad f'daqqa waħda ġiet din tal-Malti. Alright? Konna spiċċajna meta konna l-università. Id-din tagħna kien il-professur Aquilina, José Aquilina, kull m'hemmx għalfejn ngħid xejn fuq Aquilina, u kien jgħidilna billi kellu programm fuq rediffusion u letteratura. Għalinna għaw xaħat minnkom jikteb bil-Malti ħalli dana u s-soltu tijaj noqgħod daqsxejn lura u dana meta ħadd molla jgħidu għatlu jien għandi waħda poeżija jiena ktibta lill-ommi l-uniku poeżija li kont ktibt bil-Malti bidwejja kbira x'ommi tlifta żgħir jien għalli rrid nara. U għamilha fil-fatt. Ħassejtni importanti meta għamilha u ktibt oħrajn. Mbagħad irrealizzati fil-kors tiegħi hemm oħrajn li jiktbu wkoll u ddeċidejna li malli nispiċċaw il-kors noħorġu l-ewwel ktieb. L-ewwel ktieb kien dan, kwartett. Bej erba' għalhekk kwartett. Fil-fatt għamilt tliet kwartetti b'ismijiet differenti li konna J.J. Camilleri li hu romanzir veru tajjeb, Charles Vella li studja miegħi wkoll u kien hemm Daniel Massa illi ma kienx fil-kors tagħna imma insertajt nafu u meta qrajt ix-xogħlijiet tiegħu għad da lussu ħassejtu anke superjur għalina tlieta l-oħra u għamilna l-ewwel ktieb. Minn dak l-ewwel ktieb għamilt minn dak iż-żmien 7 kotba oħra tal-poeżiji u fl-aħħar ħassejt fit-tu Wowtri li poeżija daqshekk għax kont bdejt nikteb il-kodba ta' tfal u kont qlibtu wkoll il-proża. Il-Klab Kodba Maltin ħareġ li dan Viktor Fenek il-poeżiji sempliċement li kienu s-7 kodba miġburin hawnhekk ġifieri u ħsibt li waqaft għax bdejt nikteb il-proża. Ktibt l-ewwel rumanz li kien fuq is-sittinijiet ħadd ħafna mill-ħajja tiegħi. Jien nistaħba wara karattru fittizju u jisraq ħafna affarijiet mill-ħajja personali tiegħi u ħadd l-ewwel premju. Fil-fatt kont samt l-ewwel premju ma' Trevor Zara, jien hu samnieh. U ġbitni l-kitba tal-huwa tara daqshekk poeżija. U ħriġt it-tieni ktieb, bdejt nikteb il-kotba ta' tfal li saru għal-qalbi ħafna. U ħriġt it-tieni ktieb ta' proża darba novelli. Novelli li kienet dejjem ġifieri kont il-ħobba. Wieħed mill-aqwa ħbieb tiegħi kien Lino Spiteri, l-ummejjed. Jienu Lino Spiteri forsi ħafna ma jafux, kien intqajt miegħu, kien teacher u konna noqogħdu nitkellmu jienu u nsertajna tnejn inħobbu short stories. Jiena għatlu qed naqra short stories ta' Henry u qegħdin iġennuni. U għalli jiena qed naqra short stories ta' John O'Hara u partatna u ħaġa ġib l-oħra ktibt storja jien u beda jikteb l-istejjer ukoll. Dik l-istorja meta kont il-college salvat li ġidi. Għaliex darba fil-ġimgħa, nofsinhar fil-ġimgħa fil-college, s-sena ħaġa mqarba ma insomma kollox irid joħroġu. Darba fil-ġimgħa kien ikonna immorru l-iskola ta' taslima għal-woodwork, namlu l-woodwork. U dal-woodwork ma interessani xejn, nammira il-xogħol ta' ħaddieħor li jagħmlu dana, nammira ħafna xogħol tagħhom, imma ma kienx xogħol għalidi, mhix bidem tal-idejn jiena. U għadd sajjat taslima jiena il-gejti għaw ġiex kantu nilbot minn ħamur nara film il-gejti. U ġbitni.
U għarġet mort it-tini darba, ma t-tini darba ġew tnej oħra qalu laħan ġu miegħek. Tlieta nħassew in-nuqqas ta' tlieta u rrappurtawna lill-brother. Brother Leo. Bniedem il-prinċipal tagħna ġifieri bniedem serjissimu, bniedem li tal-limt immens minnu u rrid ikeċċina tlieta. U skużajna ruħna insomma u dana u għalin nara, ħantikom l-aħħar ċans. All right? Jekk ma narax improvement qawwi fl-output ta'kom, intom se titkeċċew. U tlieta ħdimna isna work donkeys. Alright? Umbagħad batalina wieħed u beda jistaqsina f'da. Jien meta saqsini inti barra l-sir teacher, x'beħsibek ukoll tagħmel? Għatlu jien I hope to be a writer. Għalli that's interesting għax hu kien kittieb. Difatti kien il-bniedem illi beda il-Malta Yearbook u kien bdieħ. U fis-Sunday Times kellu kolonna taħt l-isem Benedict The Island Scene li għadhom kollha għandi mġemmajn u dana. U għalli, I would like to see your work. Għatlu, can you give me a week so that I will... U tajtielu u ma smajt xejn iżjed minnu għatlaqs ta' kasi. Għattimma l-menu komplejt, għamilt l-eżami, għaddejna, insomma kollha u dana. Fil-holidays ċempilli ma li bdejna l-holidays u għalli would you like to come and have tea with me? U mort il-dan dak iż-żmien Paċeville kien il-dan u ma kienx jisimha Paċeville dak iż-żmien. Ġifier ma kien hemm xejn milli qed tara llum Paċeville, aħna konna dar kantuniera. All right? Berba tikma mar isfel u erba tikma mar fuq villina kienet għax kellu mbagħad il-ġnien fuq. Mbagħad għandi tan it-te għat jiddiskuti dil-dana u għalli għandek possibiltajiet. Imma trid tagħmelek u tagħmelek ġifieri. Bniedem li ma stax ninsieħ. U bdejt dina ta' short stories. Ktibt ma'kom ġifieri stess mal-Horizons ta' short stories u billi neħew it-tieni premju kellni kuntenta illi ġejt it-tieni għal Alfred Sant li hu awtur kbir ukoll. L-ambjent huwa tema rikurrenti. L-ambjent u l-protesta, illi t-tnejn jorbtu ma' xulxin, imma l-protesta li nikteb fuq il-poeżiji tiegħi minix fatta ħafna jsibuni hekk il-poeta tal-protesta. Oħrajn jsibuni il-poeta tal-indeċiżjoni għaliex nibbilanċja żewġ sibijiet kontra xulxin, allura dana. Oliver Friġġieri li kiteb ħafna fuqi kiteb Iva, il-poeta tal-indeċiżjoni, imma jispjega d-deċiżjoni f'termini veru deċiżi. U it-temi kienu protesta politika minix imbezza minna nuża għax jien m'għandix partit, jiena l-partit tiegħi hija Malta, u ġieli votajt għal-naħa u ġieli votajt għal-oħra, dejjem nistenna li jimxu tajjeb, jekk jimxu tajjeb nibqa' magħhom għall-elezzjoni ta' wara, jekk le inbiddel. Jien qatt ma tlab xejn minn għandhom, għamilt ħafna anzi għalihom għal ġiex partiti, għaliex fis-sittinijiet kont sports editor tal-Voice of Malta li kienet il-gazzetta li rrid mintof biex isemma leħnu mal-ambasċati għaw Malta, għax kien qal li dawn jaqraw biss li tgħidilhom Mabel fit-Times u dana. U fi żminijiet oħrajn ġifieri meta għadir li qed isiru ċertu affarijiet għaw Malta ix-xaqlibt iktar partikolarment sibt lil Edifen Akadami illi huwa bniedem I found ħafna li għandu ħafna mill-karattru tiegħi ġifieri. Ġifieri il-protesta dejjem kienet fija, għalla vora kienu jattakkawni inti kontrin, inti kontrina, ġilli ċemplu li anki darba mnon kelli telefonata bil-lejl, jim ma nqumx, ma jekk ċempet telefon, ma nisimawx, u għamet il-mara. U xaħġa għajjimni niftaħ għajnejja u nara l-mara tiegħi tirtot, t-telex ġara. Għalt li ċempel xaħat u għalli sejtumna kinsa bombi. Għat il-ħares. Il-qijad edha sħuna unek għaw Malta bħalissa. Dana etnajt jien tar fit-tmeninijiet. Il-situazzjoni edha politikament sħuna għaw Malta u sessib minn dawn in-nies. Sew minn ħaġa kemm ukoll l-oħra ta' tixkas. Però xi darba niktiba kelli storja meta insistit miegħi li għalmenu mur nirrapporta għand il-pulizija u kif laqgħuni l-asta. Dika storja għal qudiem. L-istejjer ġifieri jinteressawni ħafna. Il-politika u l-ambjent. L-ambjent huwa aħna. L-ambjent huwa dalek kollu li qegħdin madwarna. L-ambjent huwa ħajjitna. Ma nistgħux nifgaw l-ambjent.
Per eżempju, ma noqgħodx nistaħba li bħalissa jien irrabjat għal kif qegħdin inkissru l-ambjent. Kulħadd moħħu biex isir miljonarju, iwaqqa kullimkien u nsentellaw gżira ta' kaxex fuq kaxex. It-torrijiet mhumiex Maltin, mhijiex karatteristika Maltija. Jiġifieri bħalissa irrabjat ħafna fuq l-ambjent jiena u għalkemm jiena daqshekk poeżija. Għal-book fair li ġej għandi ktieb lest bil-poeżija u għandi ħafna protesta fih. Għaliex kif kien qalli Anton Buttigieg, ħabib kbir tiegħi, ġifieri poeta kbir u dana, kien qalli Vikara ma taħsibx se taħarbilha l-poeżija jekk qiegħda fik. Ma tagħmel xejn, ma taħarbilix, ietik mandak. U ħassejtak mandatni għax wara li ħriġ dan il-ktieb illi apposta semmejtu hekk. Kaxxa magħluqa, issa se noħroġ dana ktieb irqiq ġifieri ta' 80 paġna kollox, imma biex żgur ikun tal-aħħar semmejtu PS. Isek meta tikteb ittra u fermajta mbagħad ġielek PS. U se nsemmih PS. Għaliex wara żgur ma rridx naqbad il-poeżija, għaliex wara għandi proġett illi ili naħseb fuqu. Irrid nikteb account tiegħi fi żminijieti, mhux sempliċement fuqi, imma fuq iż-żminijiet għax jien għajxt minn żmien il-gwerra ġifieri, għandi 80 skorruti, ma nafx il-plast dana, nieqaf 80 għax nimxi bla xriet. Ġifieri rajt ħafna, għaddejt il-gwerra, għaddejt faqar kbir, għaddejt il-dar, rajt Malta terġa' tinbidel, kif darba għal Ganado, Herbert Ganado, rajt Malta tinbidel, murara kiku jara dan iż-żmien x'jgħid fuq Malta, flok tinbidel. Ġifieri se noħorġu dak u wara rrid niddedika ruħi l-ewwel nikklerja l-kwantità kbira ta' kodba li għandi għax il-mara reġi qalt li jekk tiġi nieqes jien ma nifhimx fihom. U għandi kodba tal-flus. Għandi kodba li jiswaw il-flus. Mbagħad naqbad tiġi għandi ħafna minna lesta, ġifier from time to time dana, imma mhux fuqi fi żminijieti, ġifieri ngħid ħafna fuq żminijieti. U naħseb illi kollha tinqasam jew żewġ kodba jew inkella ktieb wieħed part 1 u part 2. Part 1 se tkun darba waħda ilu ħafna, darba waħda ilu żmien. U t-tieni wieħed darba waħda milux wisq. Samt ħajti hekk. La għandi ma' 80, samta fl-40. L-arti viżiva dejjem interessatni, il-viżiv f'kollox interessani u il-viżiv ma tfissirx biss il-pittura u dana, il-ktieb ukoll jista' jkun arti viżiva. Fil-fatt mal-Horizons għadni kif noħroġ sentejn ilu l-istorja ta' Malta jismu Malta poema viżiva illi ngħid l-istorja ta' Malta imma mhux fi kliem normali li dana f'ħafna modi. Żwieġ ta' ritratti ma' kliem, ma' logos, nuża lingwaġġ pereżempju antik għal żmien l-antik. Huwa din ħaġa li rajta Londra jien issir. Londra meta kont hemmhekk sena sieħa nistudja, kellna l-grupp tagħna tal-Università, il-Poetry Group, li kienu jiġu darba kull 15, it-top poets Ingliżi jaqrawna xogħlijietom lilna li konna nħobbu l-poeżija u wara noħorġu magħhom u morru naħdu drink għax l-Ingilterra kollox il-pub jispiċċa biex ma nafx jibdew jispiċċa u konna morru l-pub u dan wieħed mill-ħbieb kbar li għamilt kien wieħed mill-poeti ta' Liverpool għaliex dak iż-żmien qed ngħid fis-60s ġifieri, fis-60s żmien il-Beatles. U barra l-Beatles minn Liverpool ħarġu wkoll il-grupp ta' poeti. Adrian Henry, Brian Patton. Brian Patton kont ħriġt miegħu, morna pub, morna nieklu. Ġifieri minn dejjem interessat. U minn għandhom rajt affarijiet illi qatt ma kont rajthom qabel, rajt il-poeżija mibnija biss bis-simboli. Jew nkella poeżija biss tas-smieħ. Illi kważi m'hemmx materjal, imma inti għal għajnejk u simgħu dak li qed jaqralek, partikolarment min kien qed jaqra kellu vuċi bellezza, u tisma' l-mużika għaddejja, isa mużika għaddejja. Dawn huma affarijiet li hawn Malta ftit dana, Kenneth Wayne ħadem fiha, Omar Seguna ħadem fiha, imma barra dawk it-tnejn Charles
Flores, ħadem fiha, imma naħseb li fuq skala imtawla, naħseb li iktar li ħdimt fiha. Insomma, mhux għalija li ngħid dawn l-affarijiet u jara ħadd ieħor. Issa, jien bdejna fuq l-arti viżiva, mela ninsa l-arti viżiva fil-poeżija. L-arti viżiva fil-artisti tagħna. Kont naf ħafna minnhom. Terġaw tajt meta jien kont publisher mal-Università, mill-żmien publisher mal-Università, ħriġna ktieb. Malta 6 Modern Artists u dawna kont immur għandhom għaliex ġbart il-materjal tagħhom, għalkemm kien hemm 3 kittieba li kitbuhom għax kienu lectures. Imma bejta li tagħti lecture u bej li tidher fi ktieb hemm daqsxejn differenza. Allura mbagħad kienu jgħaddu għandi biex u jien irid insib l-istampi u norganizza l-ktieb. Kont immur għandhom u kienu jħoġġu li b'kaxex kbar, niftakar wieħed minn itqajjar it-trap għax niżżilha minn fuq il-dana u beda jorini. U jħassa żammni 4 sigħat għandu jgħid ħajtu tru il-photos. Dak ġifieri kienet imħabba tiegħi għall-arti viżiva. Ma ngħidx isimhom għax mis-sitta żgur ninsa lil xi ħadd minnhom, illum il-ġurnata sa fejn naf jiena wieħed għadu ħaj minnhom minn daw is-sitta, imma 6 mill-kbar nett li għandna Malta. Dak iż-żmien huma stess kienu qaluli fl-aħħar wasanna għax bdew ibijaw għaw Malta wara l-indipendenza fetħet isa era ġdida, Malta turistika, allora bdew jiġu turisti u jixtru. Fejn qabel il-Maltin ma tantx kienu jixtru, issa meta raw li t-turisti jixtru bdew donhom interessaw ruħhom ukoll. Anki jien interessajt ruħi, pereżempju il-kaver ta' dan l-ktieb nerġa' nuraħ l-aħħar darba huwa Time Vin Cremona. Il-poeżija bil-ħsieb bil-mużika tagħha, il-poeżija għandha ċertu mużika wkoll. Għalhekk bdejt il-poeproza għax għadthom it-tnejn. Il-poeproza hija poeżija moħbija fl-ibsa ta' proża. Għandek ir-ruħ tal-poeżija jew nkella l-ġisem tal-poeżija imlibbes il-libsa tal-proża. Jiena nodda fost l-aħjar affarijiet li ktibt. Sallum il-ġurnata għadni nintaqa' ma' tfal għax minn żmien għal żmien jagħmlu xi xogħlijiet tagħna l-moderni fil-dana u kelli poeżija iż-żabra fuq siġra illi jisbruha dana u meta jiġu l-safar x'isibu mill-dara. U għalija rabtet qawwija mat-tema tal-ambjent. U għad nisaqallum l-iskejjel jistidnuni biex nkellmhom fuq iż-żabra u għad nisaqallum Viktor fenek ta' żabra int. Sa jien li nobot lill-laqmijiet waħed b'dan il-laqam taż-żabra. Bdiedem f'ħajtu jkollu ħafna episodji, daqqa serji, daqqa ċajtiera, ċajtiera dew grazzjas ma waqfux f'dana, però ma tantx intihom importanza jien iktar nara serji, pereżempju waħda mill-affarijiet illi kienet kidditna, jiena nħobb naħdem ħafna ma' Luciano Micallef. Fil-fatt l-aħħar ktib li ħriġt bl-Ingliż jismu Journey edizzjoni Horizons fejn il-poeżiji tiegħi huma mounted fuq il-pittura tiegħu. U ma' Luciano ma kienx l-ewwel ktieb. Difatti l-ewwel ktieb li għamilna jienu kien jekk tgħidli mis-7 waħdiet l-iktar importanti għalija kien Altamira. F'Altamira bdejt il-poeproza, kelli inċidenti enormi di li għadd illi tal-bomba, teddida tal-bomba li jumbat sfixxat fi xej, kieku minni xew. U dana għamilna ktieb. U għalli għara jiena nagħmillek 7 litografs għalija. Cover bil-kulur, silk, u għax Luciano kollox bi kbir jagħmel u jinqala f'kollox. U sadattant is-settjajt il-materjali jien għattumbat indaħlu l-istampi. U morna il-press tal-mużew ta' Żabbar sejt isimha. Anyway, kienet il-press tal-mużew ta' Żabbar. U orrajt is-settjali il-materjal ma qraħx, jew grazzjas.
U meta morna bl-istampi, x'inhi daw l-istampi deħlinaw għax fosthom għamel żewġ nudi full frontals, waħda ta' mara u l-oħra ta' raġel, Luċja. Le, daw ma joħorġux hawn. Luċjano qal li issa l-għamiltom dawk irridu jidhru għax korrelati mal-poeżija. Insomma, u kellna ħafna xogħol. Fi ftit kliem spiċċajna li jien ikkuntattjajt lill-mużew. Stidnuni fil-headquarters tagħhom il-Bla tal-Bajda. U rejtom daw l-istampi, għattilhom li l-iskop huwa serju u il-Vatikan mimli bin-nudi. Alright? U meta taqadhom mal-dana ma tarax in-nudità, tara l-espressjoni li qegħdin jagħmlu. U qalu li le sankelmu ħaħna. Morna jienu li xjanu. Minna lina l-kollox irranġajna. Laqana fil-bib. Ara jgħidu x'jgħidu s-superjuri tiegħi, jien ruħ waħda għandi u rrid nidher qudiemu nadif bajda kart irrida, dawn mhux se nagħmlu. Għadnilu mela tina l-materjal li tiġa ġbiet. Laqas dak m'għantikom. Fi ftit kliem kellna mmorru għand stamperija. Ta' bniedem wieħed u kellu magni għadhom tal-antik. Għand Ċisju. Meta tmur għand Ċisju ħaltarxien, kważi anki l-artisti kienu jmorru għandu biex jiġbdilhom għax kien bniedem li jifhem basta jkollu sigarru, alright, u flix kun wiski ħdejh illum mejjed. U għalli le nagħmlu jiena. Meta l-estejna t-tekstu dana, dak iż-żmien min jaraħ jisib ħafna għax kien għadu żmien iċ-ċomp, kollox biċ-ċomp, u ċ-ċomp ikun kemm imkisser through overuse, ġifieri. Luċjano għalli vik, irrid li l-istampi, għax nitkellmu ċar jienu, irridhom illi they stand out, irridhom fuq karta griża. Għatlu għara ngħidu, imma m'għandix karta griża għallinna Ċisju, għadnu ma jien għatlu l-Luċjano għalhekk hekk trid issir fuq karta griża. Għalli ngħidlek, niskrinja il-karta, niskrinja sheet sħiħa u niġbed fuqha. Alright. Għatlu 3 ijiem oħra niġi nara x'ġara. Meta mur 3 ijiem oħra, ħsib nitħalt f'washer house jiena għaliex kellu kull imkien bil-ħbula u bil-pegs imwaħħlin dawn il-karti qegħdin jinxfu għaliex dal-kelb ta' temp ma jridx idur biex jinxfu li daw dirħisfer ma jdurux, ma jinxfux il-karti, l-ewwel ġifieri li tiġibhom griżi biex imbagħad jistampa fuqhom. Ġifieri dina hemm it-traġedja fiha. U hemm għax naf x'ngħidilha kważi bużullotta. Rajda xej tal-vaudeville fiha. Imma il-ktieb sar jekk bdiedem jistaqsini mill-kotba kollha li għamilt tal-poeżija għażel wieħed nażel lilu jiena ħadd sodisfazzjon kif kien mill-qoħ il-ktieb, dak iż-żmien ma kienx hemm premijiet, ma konniex għadna nagħtuhom, il-premijiet bdew mal-moviment ħalli ma marrux fiha tal-premijiet għax storja komplikata qabel ma kienaw il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. U il-ktieb ġifieri ħareġ, alright? U ma ġara xejn fih, kulħadd aċċettah, kellna reviews paġni sħaħ u dana, l-uniku ħaġa sodisfatta kienet apparti ir-rabja ta' dak li bil-forsi li tisalva ruħu għax irid imur abjad karti, l-uniku ħaġa sodisfatta kienet it-teddida ta' bomba illi spiċċa l-buċċ il-ġitu kollha xadnijaw.